L-istudju mediku ppubblikat fil-ġurnal Lancet juri li t-tibdil fil-klima se jkompli wassal għal imwiet marbuta ma' sħana u għalhekk dan se jkollu sfidi u effetti fuq is-sistemi tas-saħħa pubblika. L-istudju wera kif iż-żieda fit-temperaturi se jkollha konsegwenzi kbar fil-pajjiżi Ewropej, b'Malta tintlaqat l-iktar. Jirriżulta li jekk it-temperaturi jiżdiedu bi 3 gradi Celsius, Malta se jibda jkollha 95 mewta iktar fis-sena marbuta ma' sħana l kull 100,000 persuna. Dan ifisser madwar 6 darbit iktar mill-medja Ewropea ta' 15 mewta iktar fis-sena. B'kollox, dan l-istudju analizza rata ta' mortalità f'854 belt madwar l-Ewropa fl-isfond ta' temperaturi dejjem tilgħin u l-popolazzjoni dejjem tikber. L-istudju juru wkoll li bejn l-1991 u l-2020 f'Malta kienu reġistrati 78 mewta fis-sena kawża ta' sħana. Pajjiżi oħra li se jintlaqtu minn żieda fl-imwiet kawża ta' sħana huma Spanja, il-Greċja u l-Italja. Id-direttur tal-promozzjoni tas-saħħa u prevenzjoni tal-Mart, Dr. Paula Vassallo, spjegat x'inhuma l-effetti ta' sħana żejda fuq il-bniedem. Jekk wieħed ikollu heat stroke, jiġifieri popolazzja ta' sħana, wieħed jibda jħossu konfuż, ikollu temperatura għolja ħafna kważi xi 104 jew il fuq ukoll. Ma jħossux siktu, jibda jkun konfuż, ikun naqra imdaldal, ġifi dak hija emerġenza meta tara xi ħadd hekk u importanti jekk naraw xi ħadd hekk minċemplu l-emerġenza, importanti li neħħuh misħana, ġifi daw jiġu kkawżati minħabba it-temperaturi għoljin u l-iżjed li huma jistgħu jaffettwaw il kulħadd, però l-iżjed li huma vulnerabbli huma n-nisa tqal, it-tfal żgħar sa l-età ta' 4 snin, l-anzjani u dawk li huma mibatu minn xi mart kroniku bħal mart tal-qalb, il-mart tal-kliwi, kif ukoll dawk li jkunu qed jieħdu xi pilloli tal-pressjoni jew xi antipsychotic drugs. Dr. Paula Vassallo qalet li importanti ħafna li n-nies jixorbu ħafna ilma, partikolarment l-anzjani li qalet għandhom it-tendenza li ma jkollhomx qaċċ. Enfasizzat li d-djar għandhom jinżammu friski u li fis-sajf jiġi konsmat ikel bħaddu liħu l-ħjar li fihom ħafna ilma u kemm jista' jkun jonqos l-użu tal-forn li jikkawża ħafna sħana fid-djar. Il-ġurnal Lancet wera wkoll li kawża tat-tibdil fil-klima se jiżdiedu wkoll imwiet relatati mal-kesħa, iżda f'Malta dawn se jkollhom rata inqas maġla minn dik ta' sħana. Minn 315 mewta kawża tal-kesħa fis-sena, dawn se jitilgħu għal 440 fis-sena. Madwar l-Ewropa kollha temperaturi estremi ta' kesħa jew sħana waslu għal mewt ta' 407,000 persuna fis-sena mill-1991. Kif mistenni l-istudju juri li żieda fit-temperaturi sħan se jolqtu l-iktar lil dawk fl-età ta' 85 sena jew iktar u dan minħabba li l-anzjani huma iktar friskju li jiżviluppaw mart u komplikazzjonijiet ikkawżati mis-sħana.